Alfred u Kurċifissa ilhom miżewġin 63 sena. I minn Ħazzabar u hu mill-Ħamrun. U wara snin jgħixu l-Fgura, issa jinsabu fir-residenza San Vincenz de Paul fejn ħadu tilqima kontra l-COVID-19. Lejlet jum San Valentinu fil-ġurnata li Freddy iċċelebra luq sninu tkellmu magħna dwar l-esperjenzi li sawru relazzjoni tagħhom. B'ċertu dettall Kurċifissa toħodna lura l-meta kellha 17-il sena, meta tefet ħarsitha l-ewwel darba fuq Freddy. Grazzja miegħu, mbagħad saqsejt wieħed kien hawn. U qed jgħid li dak wkoll, u mbagħad ġi. Insomma tqajna konna mmorru naħdu naqra teq, ħallas li teq bla ħalib. U daqshekk u bajna minn dik inallaw. L-anzjana qaltilna li l-Erusija fi żmienha kienet differenti minn dik tal-lum. Ngħidlek l-Erusija ta' dak iż-żmien mhux bħallum paċivil. Naftaħat kien jiġi mill-Ħamrun. Noqogħdu fil-gallerija. All right. Kelli trail sekk tal-injam bit-twist, kraft, kien joqgħod jara li kuluri taż-żibeġ u nagħmlu d-doilers. Bid-bissima Kurċifissa qaltilna li wara ftit snin flimkien iridet tiżżewweġ u l-istess Alfred għax ma ridx jitlifa. Sib kollox u sajjar tajjeb għax m'għandniex ħajju. U ħwejjeġ, tolla sewwejjeġ, insomma, m'għandix xengergeru. B'tonta umorizmu l-anzjana tkellmet dwar episodju li għadu jnislilha d-bissima sal-lum meta kienu jmorru l-kors ta' Kana. Dunġan kien jgħidilna fejn tmur l-arusa, titmur waraja. U daħi kien dejjem iħobb jiġbed naqas-saqaj. U għallek kemm mur post pereżempju fil-kamra tal-banju rrid immur waraja. Il-koppja qaltilna li flimkien daru l-Ewropa u għandhom 4 passaporti mimlijin timbri. Imma il-ħajja mhux sabiħ biss u ma din il-koppja kienet bħal pinta ħelu bitti jamor. Ftit wara li żewġu tilfu 3 tfal. Jiena ħassejt ħafna għax dimma l-ġiex toħroġ mid-dar. Nkellem mur ċimiterju nitfen kollox jiena u waħdi. Tarani għaddej bit-tabut abjedak fidejja u inti u la jitħu ma jpoġġi hemmhekk. F'dawn is-snin kollha qatt ma qattaw lejl il-bot minn xulxin, imma din is-sena l-istorja kienet differenti. Mal-bidu tas-sena l-ġdida, Freddy kellu bżonn jagħmel intervent l-isptar u qatta 4 ġimgħat il-bot minn martu. Ħassejta għax anke brinġi fil-ħodu. Noħod il-mis tajba dik il-mis jowek, jew pereżempju fil-xejn hekk jew hekk ngħinu xulxin, dejjem ngħinu xulxin, bżonn xulxin qed ngħinu. U għanna dazmin kollu impossibli li nfirdu. Alfredu Kurċifissa jum San Valentinu jiġi kull-jum, għalix bħarsa fajnejn xulxin li tixet il-fjamma li għadha titkebbes sal-lum, it-tnejn jidru kemm iħobbu lil xulxin. Anki jekk bċajta Kurċifissa qaltilna li f'żewġa għandha das 10 titfal. Tittuħ paċenzja, ċertu affett ma toħġ għalik, prova kontenta il-mini kollok miegħek. U timxi u morru, tixtri dik. Ek laħjar. Sorry, ma nerġax, niprofa niftehmu.